Sal-ġimgħa li għaddiet il-Pulizija Maltija kienet qed tgħaddi lil Europol evidenza ġdida b'rabta mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Dan xedu s-Superintendent Keith Arnaud fil-qorti l-4 filgħodu fejn spjega li d-dejta li qed tiġi analizzata mill-Europol hija voluminuża u tinkludi transcripts ġodda li nstabu fl-aħħar ġimgħat. Arnaud għażel li jixhed fil-biċċa l-kbira bil-bibien magħluqa iżda fix-xhieda li ta' fil-preżenza tal-ġurnalisti huwa qal li l-analiżi ta' din id-dejta taf tieħu il-ġimgħat. Fix-xhieda tiegħu Arnaud qal li l-Pulizija issa qed iżomm għajnejha wkoll fuq persuni oħra minn barra l-erba' rġiel li jinsabu arrestati, persuni li sa issa qatt ma kienu fil-kustodja tal-Pulizija. Intantu qal li uffiċjali tal-Europol mistennija jkunu Malta dalwaqt biex jippreżentaw informazzjoni importanti. Dan hekk kif dawn l-uffiċjali issa qed ikomplu bix-xogħol tagħhom fuq il-każ minn barra pajjiżna minħabba il-pandemija u jiġu biss skont il-bżonn filwaqt li l-kumplament tax-xogħol qed isir online. Il-Europol issa mistennija tippreżenta apparat li kien elevat minn Jürgen Fenech, l-imprenditur li jinsab mixli b'kompliċità fl-assassinju. Is-Superintendent Arnaud spjega wkoll il-qorti kif il-Pulizija li qed tinvestiga dan il-każ inqasmet f'żewġ timijiet, wieħed li qed iħares lejn l-aspett tal-omiċidju u l-ieħor li qed jiffoka fuq il-lat finanzjarju. Intant is-Segretarja tal-Bord għarfet lill-imħalfin li kienet infurmat lill-eks Ministru Konrad Mizzi li hu mitlub li jixhed f'din l-inkjesta nhar il-ġimgħa. Mizzi konferma li rċieva l-email imma ma kkumenta xejn aktar. Fil-fatt l-inkjesta mistennija tkompli nhar il-ġimgħa fid-9:30 ta' filgħodu.